Sillej, fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Tik-tok, tik-tok, tik-tok. Ma nistax ninsija dik il-ħolma. Xrid jgħid biha dak ir-raġel? Għaliex ħareġ mill-alloġġ? Għaliex dak ir-raġel sar l-istatwa? Għaliex qalli biex nibża l-ġardinar? Ja minn tant nies għall-ġardinar. Ħanaqra ftit, forsi ma tafx kif insib id-dawl fil-ktieb. Jew aħjar insib it-tama. Anġlu Tama. Darba waħda fis-sema il-fuq ola misħab kien joqgħod Anġlu. Dan l-Anġlu kien jismu Tama. Anġlu Tama kellu xogħol importanti ferm x'jagħmel u dan ix-xogħol kellu x'jaqsam propju ma' ismu. Infatti, x-xogħol ta' Anġlu Tama kien li jimla bit-tama lil kull persuna li tgħix fid-dinja. Għal kull persuna li Anġlu Tama kien jgħin kien jirċievi rixa ġdida għal ġwienaħ tiegħu. Anġlu Tama kellu l-isbaħ ġwienaħ propju għax kien iħobb jgħin lin-nies u jarhom mimlija tama. Iżda għodwa waħda malli sebaħ il-jum, Anġlu Tama ra rixa taqa' minn ġwenħajh u skanta mhux ftit. Dan kif? Qatt ma naf li jitlif trix mill-ġwienaħ staqsa bejnu u bejn ruħu l-Anġlu. Iżda l-għada reġa' ġara l-istess u l-jum ta' wara wkoll. Meta ma setax jaħseb iktar, Anġlu Tama ta' titwila lejn id-dinja u ħaqata kbira ħafna. In-nies tad-dinja kienu jidhru mdejqin, irrabjati bla tama. Iżda dan kif? Għadni kif qassamt tant tama. Anġlu Tama ma setax jifhem x'ġara. Anġlu Tama beda jħoss toqol kbir fuq spallej u r-riġ beda jaqa' sakemm il-ġwienaħ kienu bla saħħa, tant li ma setax itir iktar. In-nuqqas ta' tama li kellhom f'qalbhom in-nies beda jifnieh u l-kliem tan-nies beda jinbidel fi kliem ta' rabja u ġlied flok ta' ferħ u għaqda. Trid issib imqar persuna waħda li għandha t-tama, qallu l-kap tal-Anġli, xi ħadd li għandu ħafna tama, kompla jgħidlu. Imma kif nista' nsib lil xi ħadd hekk, staqsa Anġlu Tama. Allura sabiex jgħinu, il-kap tal-Anġli qabad waħda mir-rix sabiħ li kienet fadallu l-Anġlu u malli wasal il-lejl poġġa din ir-rixa fuq tieqa ta' tifla ċkejkna u reġa' tela l fuq. Flimkien ma' din ir-rixa kiteb nota żgħira li kienet tajt hekk: Ejni ngħin lil xi ħadd kuljum. Anġlu Tama. L-għada filgħodu meta Hope stempħet mill-ħolma tant sabiħa li kienet għadha kif kellha dwar l-Anġli li kienu qegħdin jilagħbu magħha fuq is-sħab, ittawlet mit-tieqa tal-kamra tas-sodda u rat rixa il-ġmiel tagħha. Allura fetħet it-tieqa u qabdet ir-rixa fida u ma setax taqla' għajnejha minn fuqha. Din hija l-isbaħ rixa li qatt rajt, qalet it-tifla. Hope kienet tifla ferriħija ħafna, avolja ma tantx kienet tifla tagħmel l-affarijiet li kienu jagħmlu sħaba għax ġisimha ma kienx għadu b'saħħtu biżżejjed, xorta waħda kienet dejjem bitbissima fuq wiċċha. X'ħlew di fejt, minkejja kollox dejjem bitbissima u jiena ninsapaw,
naħseb fuq l-arloġġ u fuq il-ħolma. Kif se nagħmel tajt biex nerġa' nsib il-ferħ u t-tama?